39 minn fuq il-kotba ħallu flimkien nagħmlu konsagrazzjoni tal-qlub tagħna lill-Madonna. Number 35. O Marija, sultana tas-sema u tal-art, inti fissirt aktar minn darba ix-xewqa li tara d-dinja ikkonsagrata lill-qalb tiegħek bla teba. Imqanqal minn din ix-xewqa tiegħek, illum qiegħed ninxtieq fil-ġlejk biex nikkonsagra ruħi kulmi kemm jiena lilek. Nikkonsagralek qalbi, ħeġġiġa bl-imħabba l-aktar sinċira lejn ibnek Ġesu u lejn hu tidnedmin. Nikkonsagralek moħħi, erfali ħsibijieti lejn is-sema pajjiżi u la tħallix mitlellix tad-dinja u l-qerq tad-demonju jamxuli għajnija u jnessuni il-wedit tal-mamudija tiegħi. Nikkonsagralek ħajti kollha, jiena tiegħek, għamel minni apostlu ħabriti fost dawk li tilfu t-triq tas-sewwa u li bidnubiethom qed inweġġgħu lill-ibnek Ġesu. O Marija, hom l-aktar ħelwa u l-aktar ħanina, sejjaħ il-bnedmin kollha għal twemmin wieħed. Xejjen il-qawwa tad-demonju u ħares dejjem lill-Knisja imqazza talla. Biret lill-Papa u l-isfijiet maqudin miegħu, kaballat ta' saċerdota qaddisa u żid fin-numru ta' dawk li jkunu lesti biex jikkonsagraw irwieħhom lilek b'ġenerożità u mħabba l-aktar lejali u sinċira. Fl-aħħar nett nitolbok, O Madonna, biex iżżomm taħt il-mant tal-protezzjoni tiegħek kemm lili kif ukoll il-ħuti il-bned minn kollha. Ħalli wara li jkunu wexna ħajja konsagrata lilek jistħoqilna nagħmlu mewta tajba u nakkwistaw lejna ta' dejjem ġewwa l-ġenna qed ikun. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Madonna tal-konsagrazzjoni, itla panina, ġuża mifsud, itla panina. Illum is-silta li għażilt mill-iskrittura hija meħuda mill-Evanġelu ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin kapitlu 3. Il-qdusija vera. Mil-bija, ħuti, ifirgu fil-mulej. Jiena ma niddejjax nikbilkom fuq l-istess ħwejjeġ għaliex dan isaħħakkom. Uqodu attenti mill-klib, uqodu attenti minn dawk li jagħmlu l-ħażen, attenti minn dawk li jridu jitqattih tal-ġisem. Għax dawk li tassew għandhom iċ-ċirkonġizzjoni huma aħna. Aħna li qegħdin naqdu lill-Alla fl-Ispirtu. U niftaħru fi Kristu Ġesu. Aħna li ma nqedux il-fiduċja tagħna fil-ġisem. Għad li jien nista' nqiegħed fil-fiduċja tiegħi fil-ġisem. Jekk hemm xi ħadd li għandu għax qiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem, jien għandi aktar minnu. Ta' twin tim għamluli ċirkonġizzjoni. Twelit fil-poplu ta' Iżrael, mit-tribù ta' Benjamin, Ludi mill-Lud, Fariżew fl-osservazzjoni tal-liġi. Biżżielu li kelli ipperseguitajt il-Knisja għal dik li ġustizzja tal-liġi, ħadd ma seta' jgħid xejn fija. Imma dak kollu li għalija kien tlieħ jien għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jien ma tkollox bħala telf ħdejn il-qliħ kbir li hemm fil-li nara fil-Kristu Ġesu sidi. Minħabba fih ridt li nitlef kollox u nott kollox bħala knis biex nirbaħ li Kristu.
kun ninsab fih. Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi. Dik li tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu it-tbatijiet tiegħu u nsiru nixbħu fil-mewt biex il-nexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet. Forsi qrajt daqsxejn maġġel, però ftit kliem din is-silta l-ewwel ħaġa qed jgħidilna biex nifirħu fi Kristu. Forsi waħda mill-affarijiet illi n-nies li ma jemnux falla, jikkritikawna illi aħna nies imdejqin. Aħna li nsara jgħidu li aħna forsi nies imdejqin. Għaliex? Għax forsi dejjem nitolbu, dejjem irawna nitolbu u nagħmlu sakrifiċċji u nbagħtu għall-evangelizzazzjoni għall-affarijiet. Però aħna għandna lil Alla warajna, għandna il-qawmien ta' Kristu. U għandna nkunu nies ferħana u hekk jgħid San Pawl, ifirħu fi Kristu. U jgħidilna din dejjem ngħidilkom biex insaħħaħkom. Ftit kliem San Pawl qed jgħidilna illi u jekk jiġi biex iqis l-imħabba tiegħu lejn Kristu u l-ġid li għamel, jista' jqisu fis-saħħa li għandu. Però kif qal hu stess, mhux is-saħħa kollox, hija ma il-fidi li jrid ikollok falla u li titlob fl-Ispirtu. U jgħid hekk huma sentenzi tassew importanti. Not kollox bħala telf ħdejn il-qlim kbir li hemm filli naraf lil Kristu Ġesu bħala sidi. Ġifieri dan San Pawl għalkemm għamel ħafna affarijiet li hu kien jixrob bħala xi ħaġa importanti fil-bidu li kien beda għax kien jipperseguita lill-insara u minn għalih kien qed jagħmel xi ħaġa tajba. Issa li ara fil-Kristu qed jgħid li dak l-affarijiet huma kollha ħlarijiet, huma kollha knis, ma jiswew xejn. Għalhekk il-bniedem li verament jintaqa' ma' Kristu, verament jaraf minnu Kristu, l-affarijiet li jkun għamel fil-ħajja tiegħu ta' qabel ma jkun intaqa' ma' Kristu, għalih ma jkunu xejn. Għax l-importanti huwa meta tintaqa' ma' Kristu. Rrid li nitlef kollox, jgħidilna San Pawl, biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Għalhekk nitalbu minn din is-silta u nħarsu lejn Kristu. Inħarsu lejn Kristu bimħabba, inħarsu lejn Kristu b'tama kbira, inħarsu lejn Kristu għas-salvazzjoni tagħna. U dak l-affarijiet oħra li huma sekondarji, li huma affarijiet li mhumiex spiritwali, jaqgħu second category, għana jiddu għek, jow third category, jaqgħu lura imma jidher biss fina Kristu, għax hu biss jista' jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Kien hemm persuna li dina kienet kellha l-biċċu ta' dan u kienet għamlet żmien tiġi hawnhekk biex titlob ħalli tfih minn din il-marda. U bil-grazzja tal-la din il-persuna neħmid dan il-vizzju, għatat dan il-vizzju u kienet talbet il-ġuża biex hawnhekk nagħmlu qampina ħalli bid-daqs ta' din qampina nagħtu tifiju glorji lill-Alla. Ġuża kienet talbet il-Madonna u wara kienet qaltilna li l-Madonna tixtieq li nagħmlu din il-qampina u tgħid ukoll li ndoqqu ħames tokki tagħha, tliet tokki b'rispett it-tliet persuni tas-Santissima Trinità, tokk oħra għall-Madonna u tokk oħra għal San Giuseppe u l-qadisin kollha. Għalhekk nistiqom biex tuħu bil-wirfa, ħalli aħna ndoqqu dawn il-ħames tokki biex inkomplu nagħtu tifir u glorji lil Alla. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Ejja wista flimkien ngħidu l-Anġelus b'tifħir il-Madonna. L-Anġlu Bella ħabbar il-Marija. Stima lik Marija, bil-grazzja mulija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Awnil għaddejja tal-mulej. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ulli bentalla sar bniedem. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Titlob għalina qdisom Malla. Nitolbu. Xorod mulej fi qlubna grazzja tiegħek biex aħna li bil-bxara tal-Anġlu għarafna li Kristu tnek sar bniedem bil-passjoni u s-salib tiegħu nistgħu naslu għall-glorja tal-qawmin bi Kristu sidna. San Giuseppe ta' qalb Safja. Qaddisin kollha tas-sema. Issa se nippreparaw għall-Via Sagra, se tant santikom xi avviżi jiena fil-laqgħat li jmissu huma fit-18 ta' Marzu fl-erba', però mbagħad fl-ewwel ta' April tkun fil-5 nofs għax tkun qalbet ankassija. Nfakkarkom ukoll li f'Mejju se nerġgħu nagħmlu ċelebrazzjoni tal-konsagrazzjoni tal-familji min jixtieq jagħmel il-konsagrazzjoni tal-familja tiegħu gentleman mitlub jagħtina dettalji jiġifieri għall-ista biss-ismu u l-indirizz ħalli nkunu nistgħu nippreparaw ir-ritratt u d-dokumenti. Nfakkarkom ukoll li baqa' xi kopji tal-ħin il-gurgenti ta' Jannar kemm tieħdu intom fiha informazzjoni dwar u fuq il-dati tal-laqgħat eċetera jew tista' tieħdu wkoll biex tqasmu. Il-posters ta' pri u minn forsi għawħut minnkom li għadkom intom x-membri tal-movement u kol tistaw tieħdu il-formula jew timlewa next test jew toħduwa u tibatu lna bil-posta. Jina mbagħad nibatilkom it-tessera bil-posta m'hemmx flus involuti imma aħna nitolbu għall-membri kemm ħajjin kif ukoll mejtin. Għalhekk issa se nagħtu bidu għall-Via Sagra b'meditazzjoni minn Ġuża Mifsud. Il-Via Sagra tinsab f'numru 51 fuq il-kotba. Però mbagħad il-kant illi nagħmlu magħha jinsab f'numru 61. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu, Amen. Sinjur Alla tal-Eżerċti, tant ħabbejtu int lill-bniedem li bat fid-dinja lill-ibnek Ġesu biex jeħilsu mit-telfin ta' dejjem u jtellgħu fil-ġenna permezz tat-tbatija u s-sofferenzi tiegħu. Jiena ħanaħseb ħafna fuq dawn id-tbatijiet li bata għalina Ġesu. Nadurawk o Ġesu mberkuk. Fil-ħsib tagħna naħsbu kemm bata għalina Ġesu. Naħsbu fl-ewwel stazzjon meta Ġesu kien ikkundannat għall-mewt mingħajr ma kien jistħoqlu. Ġesu aċċetta bil-ferħa din għall-bxara ta' ħutu l-bnedmin ta' wielu minkejja li tant tagħmel affarijiet kbar magħhom. Fejqilhom il-morda, irxoxtalhom ħafna nies, keċċa li x-xjaten minn ġa xi nies u għamel ħafna affarijiet oħra. Imma madankollu Ġesu ġie kkundannat għall-mewt. U għalhekk ta' min jirringrazzjah lil Ġesu. Ma naħraġ mar-rida ta' Missieri ma nilabx hawnhier. Imbessa għajin Missier kun ħanin warrab li minn fuqi tal-kibel tesnin ma mhux l-irrikin imbessa għajin għax dajjet il-laħ iċċedi malaj.
وطني احقرني عطسني سلقني Nawet jitqaddes ismek tiġi saltnate, ikun dak li tritint kif is-sema qed l-art. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija mal-ejmijek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Naduraw o Ġesu mberkuk. Bħalissa mixja mat-toroq tal-Kalvarju, fil-ħsieb tiegħi fl-imkien mal-Mulej Ġesu. Naħsbu fit-tieni stazzjon, meta lill-Ġesu ppreżentawlu s-sali illi fuqu kien qed jaħseb li ħadd jiġi mneħħija l-ħajja tiegħu. Ġesu dik l-għodha tas-sali aċċetta b'ferħa kbira. U hekk għandna naċċettaw aħna bil-ferħ, bl-umiltà u bis-sabar, is-slalep li l-Mulej jibgħatilna fid-dinja. Sew jekk ta' Mart jew xi ħaġa oħra li l-qalb tagħna tkun qed tiddejjaq minnha. Għandna naċċettaw bħal Mamel Kristu li kien qed jaħseb fuq dak kollu li ħajgħaddi minnu. Missierna li inti tismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tritint kif is-semek da fl-art. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija mal-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Naħsbu fit-tielet stazzjon. Kemm batej Ġesu biex tibdil ir-ruħna. Grazzi, Ġesu. Naħsbu fuq meta inti bdejt mixi mat-toroq tal-Kalvarju u inti waqgħajt tal-ewwel darba taħ dik l-injama tas-salib illi inti kellek fuqek. Ġesu għenna biex aħna ma nqgħu fl-ebda dnub kemm indumu fid-dinja l-avenjal u aktar mejjek. Clean, he's so free.
Irna li jinti fi smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijat ġisu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk o Ġesu u mberku, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti bdejtna. Naħsbu fuq ir-raba stazzjon. Ġesu tiela ma dawk it-toroq tal-Kalvarju, fuq smallej li kaxkar dik l-injama tas-salib. U iltaqa mas-Sinjura tal-ħajja li hija l-Madonna, ommu u omna. U dawn meta l-ħarsa tagħhom iltaqat. Inqasmet qalbhom u ma setgħux jitkellmu. Imma bil-ħsieb tagħhom tkellmu ħafna kemm il-Mulej Ġesu u kemm l-Għażiża Madonna. Dak li kien qed isofri Ġesu, il-Madonna kienet qiegħda tsofriħ f'qalba. Kemm kien għalija ta' dulur kbir l-Għażiża Omna Marija meta dawk il-kifra lugħ tferqu lilha u lil-bina minn xulxin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijat Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk o Ġesu u mberku, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Naħsbu fuq dan il-ħames stazzjon, meta Ġesu kien għaddej mit-toroq tal-Kalvarju, u s-soldati li kellu miegħu mhux għax tħass ruħ, imma x'beżgħu li mhux se jwassal għax bdew jaraw ħibati. Sejħu lill-xmun li kien għaddej mit-triq u qalulu biex jidħol taħt is-salib u jerfa' ftit is-salib biex iserraħ lil Ġesu. Dan forsi ma tantx ħagost li ħajerfa' s-salib tal-fidwa, imma refgħu, waqt dan Ġesu pattilu ħafna permezz taż-żewġ uliedu. Jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tritint kif is-sema hekk ta' fl-art.
tal-kelima lik Marija bil-grazzja mimlija n-mlej miek imbirkan t-fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġustija b-ġusu. Gloria lil-missir u lil-liben u lil-spiritu santu. Nadurawk o ġesu umberku, għax b-salibek u l-mewtijek inti f-dejtna. Naħsbu fuq is-sitt stazzjon. Meta ġesu iltaqa' ma' dik il-mara qaddisa, il-Veronika, illi tant ħassritu li rest qed tlejh biex tixxottalu dak il-wiċċ imqaddes tiegħu. U ġesu tant battila li ħallilha stampa ta' wiċċu f'dak il-velu imqaddes. Missierna li inti f'ismewiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema ebda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mlej miegħek, imbirkan t-fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġisu. Gloria lill-missier u lill-liben u lill-Spiritu Santu. Nadurawk o Ġesu umberkuk, għax b'salibek u l-mewtijek inti f'dejtna. Naħsbu fuq is-seba' stazzjon. Meta ġesu għad li kien miexi kien qed jaħseb fuq it-tbatija li l-mulej Alla preżentalu biex isalva l-bniedem li ġej fid-dinja. U ġesu bil-qalb kollha tiegħu daħal għal din it-tbatija bis-sabar, bil-kwiet u b'qalbu kollha. Ta' dan ngħidulu grazzi lil Ġesu. Naħsbu f'meta Ġesu għad tieni darba għal wiċċu fl-art taħt is-salib. Nitolbuh lil Ġesu biex ma nqgħu qatt fl-ebda dnub. U dejjem naħsbu biex insommu qalbna fil-grazzja tal-Alla. Ta' dan nirringrazzjaw lill-Ġesu. Ikun dak li trid int kif is-sema hija fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġustijak ġisu. Gloria lill-missier u lill-liben u lill-Spiritu Santu. Nadurawk o Ġesu umberku, għax b'salibek u l-mewtijek inti f'dejtna. Naħsbu fit-tmim stazzjon. Ġesu qed iqarreb lejn it-tmim tal-ħajja tiegħu biex jifdil il-kull bniedem li ġie fid-dinja. Ġesu għaddej mit-toroq u lejh qorbu xi nisa li bdew juruh is-soba tagħhom. Bdew jibkuh u bdew jgħidu,
kem jisobina li ġralu hekk il-mulej tagħna li tant tagħmel magħna lut. Tant ksibna f'dak il-klim tiegħu qatt ma b'sarna li ħajgħaddi minn dawn l-affarijiet. Imma Ġesu qalilhom, ibqu lilkom u lillulidkom. U hekk ħanajdilkom ħbieb jien, biex nibqu lilna nfusna lill-art walidna Malta u għawdex tagħna u lid-dinja kollha. U ngħidu grazzi għal dak kollu li Ġesu għamel għalina mat-toroq tal-Kalvarju. Missierna li inti f'ismawiet, jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema ikta fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Naturawk, o Ġesu Umberku, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti f'dejtna. Naħsbu fit-tisa' stazzjon, iżda mhux biss fuq it-tliet waqgħa ta' Ġesu taħt is-salib. Ġesu bata ħafna u sofra taħt it-toqol tas-salib. Imma naħsbu wkoll fuq dik iċ-ċena qaddisa u mbirka li jagħmel qabel ma beda l-passjoni. Biex ħallilna sagrament kbir tal-Ewkaristija. Fir-randan imqaddes, għandna naħsbu wkoll fil-ġurnata kbira tal-Għid u f'dik il-biċċa xogħol kbira li jagħmel fl-Ewkaristija, li ħalla lilu nnifsu fl-Ewkaristija. Kemm għandna ngħidulu grazzi ta' dan il-Ġesu. Smawet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema ikta fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk, o Ġesu Umberku, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti f'dejtna. Naħsbu fl-għaxar stazzjon. Ġesu tiela mat-toroq tal-Kalvarju, dik it-tbatija kollha. Dik l-injama tas-salib jaħseb fuq dak kollu li ġej għalih. Għandna naħsbu kif dawk il-kifra soldati qabdu fih u bdew niżdawlu dik il-libsa imqazza u għażiża li kellhom waħla miegħu. Dawk il-pjag divini. Sobih Ġesu li niżdawh. Imma dan u għamlu għalina biex ipatti għal dawk l-attiħżiena li nagħmlu fuqna nfusna. Dak li l-biss ħażin, mhux in-nisa biss imma anke r-ġiel. Għalhekk għamlu Ġesu dan l-atta umiltà meta neħewlu dik il-libsa mqazza u mbirka minn fuq dak il-ġisem divin. Għandna noqogħdu attenti li ma noffendokx lil Ġesu bid-diżonestà b'affarijiet koroħ kontra l-imqazza purità. Missierna li jinti f'ismawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema ikta fl-art.
għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejn jek, imbirka għanti fost il-nisa, imbirka l-frott tal-ġustija l-ġustu. Gloria l-Messir, u l-Liben, u l-Spiritu Santo. Nadurawk, o Ġesu, umberku, għax b-salibek l-mewtijek, inti f-dejtna. Ġesu prezenta ħajtu l-mulej għall-Messir, għall-maħfra ta' d-nobetta kullħat. Najdulu grazzi l-Ġesu ta' dan. Is-soldat għalulu biex jimtet fuq l-injama ta' s-salib, l-ewel tal-buħlit tal-lemin, imbat ta' xelluk, riġlu tal-lemin u ta' xelluk, u b'dew isamru fuq dawk l-idejn għad-disa u divina tijaw. Kemm għandna l-fejn naħsbu fuq dik it-tjieba mqazza ta' Ġesu li tant tbagħat għalina. Li jinti fismawet, jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trittint kif is-sema qed taflar. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijat Ġesu. Gloria lill-Messier u lill-Liben u lill-Spiritu Santo. Nadurawk, o Ġesu umberku, għax b'salibek u l-mewtijak inti f'dejtna. Naħsbu fit-12 istazzjon, meta lill-Ġesu għalloh fuq is-salib, bejn sema u art. Ġesu agonizzant fuq is-salib, għalija u għalikom u għal kulħadd. Dawk li mitu s'issa u għad iridu jmutu. Naħsbu eżis kuti fil-mulej, eżis rappresentanti tal-ġnus, kemm bagħat għalina l-maħbub Ġesu mat-toroq tal-Kalvarju fuq is-salib. Grazzi Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qed ta' fl-art. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijat Ġesu. Gloria lill-Messier, u lill-Liben, u lill-Spiritu Santo. Nadurawk, o Ġesu, umberku, għax b'salibek u l-mawtijak, inti f'dejtna. Nikonsidraw fit-13 istazzjon. Ġesu bat ħafna, imma l-Madonna batit ħafna wkoll. Naħsbu kif dawk il-kiefra soldati għalawlu jdejħu riġlejh minn fuq is-salib u tefaħ fiħdan dik il-qalb muġuha. Dik il-qalb imsamra wkoll mas-salib tal-Aziża Madonna. Kemm soffrejt Madonna ma dawk il-passi li sofra Kristu mat-toroq tal-Kalvarju. Madonna, inti tant għamilt miegħu meta kien qed jitrabba. Tant bozza u ħnina, u issa rġvejt l-mulej Ġesu fiħdanek tmejjet. Kemm għandna l-fejn ngħidulek, grazzi u grazzi.
smerit, it ad desis smek digisalt natek, ikon dak li tritint, kus sistema exemplarit. Slima lik Maria, bil grazia me mlijan me lejnijek, in birka in t'fost in nisan, direk il frot tal ġustijak, Gesù. Gloria lill-Messir, u lill-Iben, u lill-Spiriti Santu. Nadurawk, o Gesù Umberku, għax b'salibek u l-mawtija, inti b'dejtna. Nikonsidrawk l-erbatax stazzjon, meta l-ġisem għaddis u divin ta' Gesù, li tant bata ma' t-turuq tan kalvarju, ġibqijet fil-qabar. Ħadduħ mill-idejn tal-Madonna, u ħajitfnuħ f'qabar ġdid. Ta' dan għanna l-fejn nrottu ħajl lill-Mulej Gesù, u lill-Madonna għanna natruha kull ġieħ għal dak kollu li għandet magħna. Li ġabet lil Gesù fid-dinja, bata ma' t-turuq tal-kalvarju, ħadduħula minn ħdana u ħbewula f'qabar. Missirna li jinti f'isma wiet, għadda s-ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tritint ta' fis-sema qed taflar. Slim għalik Marija, bi grazzja mill-lija mlejjek, imbirka intu fost in-nisan bilek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier, u lill-Iben, u lill-Spiritu Santu. Skont il-fema tal-Papa, biex nakkwistaw l-indulġenzja mqatsa ta' din imbirka via sagra li għamilna l-meditazzjoni tagħha. Nopruha bil-qalb għat-tpatija tad-nubietna, għal-bżonnijiet tal-kap tal-Knisja li l-Papa, għal-bżonnijiet tal-missjoni, saċerdoti reliġjużi, għal-bżonnijiet tal-proxmu tagħna kollu għall-irwieħ tal-Purgatorju. Missirna li jinti tismewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tritint tif is-sema qed ta' fl-art. Slima lik Marija, bil grazzja mimlija l-mlej miek, imbirka intu fost in-nisan birek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier, u lill-Iben, u lill-Spiritu Santu. Mulej Ġesù, għamel id-dinja ta' prezza d-batijiet, li batejt għalina matul il-passjoni, u l-maħfra li minn fuq is-salib. Tlabt lill-Missier għalija, għal dawk li salbuk u għad-dinja kollha. Twajjeb Mulej Ġesù, nirringrazzjawk għal dik l-ikla qaddisa li għamilt mal-Apostli meta ħallejtilna lilek innifsek fl-Ewkaristija. Għenna Mulej Ġesù, biex inkabru d-devozzjoni tagħna lejn it-tbatija tiegħek u lejk fl-Ewkaristija. Ħalli mbattu għad-disprezzi li qed tirċievi, għax kull min ma jemminx fik. Mhux japprezza dak li għamilt għal fidwa tagħna. Amen. Tistgħu tpoġġu bil-qiegħda sa nikkonkludu l-laqgħa billi flimkien ngħidu t-talba ta' San Giuseppe u San Michel li jinsabu f'numru 47 u 48. Omqaddes Giuseppe, telem li bih ninsabu, lejk nirrikollu, u b'tama kbira nsejħu l-patruċinju tiegħek wara l-patruċinju tal-Arusa mqazza tiegħek. Mela ġiet dik ir-rabta għażiża ta' mħabba. L-bija kont marbut ma' xebba blateba ommalla u fġieħ dik l-imħabba ta' missir l-bija ħabbejt li tfajjel Ġesù nitolbuk li tħares ħarsa ħelwa lej il-wir ta' ziz li Ġesù Kristu rebaħ demmu u bis-seta u bil-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti o Giuseppe kont taħseb dil-art għall-familja divina u tħarisha, hekk ukoll ħoħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesù Kristu. Eqret minn ġonofna, o missier ħanin, din il-festa ta' eruri u ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mis-smewiet din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' tlamijiet, o protettur qawwi tagħna, u kif darba ħlisem il-mewt il-bambin Ġesù. Hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza tagħha mit-tnassis tal-idewwa u minn kul hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna l-patruċinju tiegħek sabiex bereżempju bil-għajnuna tiegħek. Nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqilha wilena ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. San Michel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk mill-ħerqa u inti l-aqwa post il-qtajja tas-sema.
ادفى بالقوة طلع بالقحطة للفين للشيطان وللسبير تهزنا الأخرى ليتجروا في الدنيا حتى الفين طلع رويح آمين. Bek wasanna fi tmim din illa ala l-lum ma farin ni xeċeħ li tlin balbu il-mulej iberikna jaharisna min kul deni u wassalna għal-ħajja ta' dejjem. Nisem ta' missir, ta' liben, ta' l-Ispirtu Santu. Amen. Il complemento al giornata o il lei li stai a cercolare.